Waqt il-laqa, wieħed staqsini trid taqla' €450 u ma tagħmel xejn? Għatlu, u żgur imma hija legali. Dan kien kliem persuna li żvelat kif ċerti individwi fih dan l-uffiċċju tal-Prim Ministru kienu jafu dwar l-iskema tal-benefiċċji għaliex hu kien irreferut għand kanvaser partikolari wara laqa li kellu f'Kastilja. Fil-ġurnali The Sunday Times of Malta ġie żvelat kif kanvasers tal-Partit Laburista allegatament ħeġġew lill-individwi biex japplikaw għal benefiċċji tad-diżabilità u sostnew li l-fondi ġew minn pakkett ta' €5 miljun tal-Unjoni Ewropea, parti allokata għall-infrastruttura u l-bqija għall partitarji tal-Partit Laburista. Dawn il-beneficjarji żvelaw lill-awtoritajiet li informazzjoni qarrieqa bħal din kienet tattika użata minn fixers biex iħeġġu talbiet għal benefiċċji mhux ġustifikati li jiżguraw kickbacks li ammontaw għal eluf ta' euro. Xi benefiċjarji ġew ippressati fl-iskema u mwiegħda kickback għal parteċipazzjoni, filwaqt li oħrajn qalulhom biex jaġixxu malajr qabel ma l-fondi ikunu eżawriti. It-ħassib dwar il-legalità tneħħa b'mod konsistenti mill-fixers b'wedijiet ta' impunità sakemm il-Partit Laburista jibqa' fil-poter. Barra minn hekk, il-benefiċjarji ddeskrivew kif għaddew il-pagamenti tal-benefiċċji lil fixers li ħafna drabi għamlu pressjoni fuqhom għal ħlas immedjat u ħallew lil xi wħud jitħabtu finanzjarjament. Ħafna benefiċjarji kienu joqogħdu lura milli jiżvelaw l-identitajiet ta' dawk li għenuhom għax beżgħu li ssir ħsara potenzjali lill-familji tagħhom minn individwi influenti assoċjati mal-iskema.